Ir-rwol tal-Qorti tal-Ġustizzja tal-Unjoni Ewropea huwa li tiżgura l-osservanza tal-liġi tal-Unjoni Ewropea madwar l-Unjoni Ewropea kollha. Iżda kif tagħmel dan? Din l-istituzzjoni fil-fatt hija iffurmata minn żewġ rati differenti, il-Qorti tal-Ġustizzja li hija l-Qorti Għolja u l-Qorti Ġenerali. Il-Qorti Għolja, il-Qorti tal-Ġustizzja hija komposta minn imħallef wieħed minn kull stat membru tal-Unjoni Ewropea. Mhux l-imħallfin kollha jisimgħu kull kawża individwali. Kull kawża hija allokata lill-awla. In-numru ta' imħallfin li jpoġġu fl-awla jiddependi minn kemm tkun importanti jew komplessa l-kawża. L-imħallfin huma assistiti mill-Avukati Ġenerali. Bħall-imħallfin, l-Avukat Ġenerali jipparteċipa fis-seduti u jisma' lill-partijiet. L-Avukat Ġenerali jagħti l-konklużjonijiet imparzjali tiegħu fejn jipproponi soluzzjoni legali għal kawża. Id-deċiżjoni mbagħad tittieħed mill-imħallfin. Dawn l-awli jitrattaw varjetà kbira ta' suġġetti. Rwol fundamentali tal-Qorti tal-Ġustizzja huwa li tirrispondi għal domandi tal-Qrati Nazzjonali dwar kif għandha tiġi interpretata liġi tal-Unjoni Ewropea. Dan jippermetti lil qrati nazzjonali kollha japplikaw il-liġi tal-Unjoni Ewropea bl-istess mod. Funzjoni prinċipali oħra tagħha hija li taqta' tilwimiet li jqumu bejn istituzzjonijiet differenti tal-Unjoni Ewropea. Il-Kummissjoni Ewropea tista' anki tressa kawżi kontra stat membru li ikun kiser liġi tal-Unjoni Ewropea. Il-Qorti Ġenerali għandha iktar imħallfin. Dawn ukoll ipoġġu fl-awli b'numru differenti ta' imħallfin li jiddependi mill-importanza u mill-kumplessità tal-kawża. Il-Qorti Ġenerali tisma' kawżi mresqa minn individwi jew minn kumpaniji li jkunu jixtiequ jikkontestaw deċiżjoni miħuda kontrihom minn istituzzjoni tal-Unjoni Ewropea. Hija tisma' ukoll kawżi mresqa minn stati membri kontra deċiżjonijiet meħuda mill-Kummissjoni. Dan ifisser li filwaqt li l-Qorti Ġenerali tisma' kawżi dwar varjetà kbira ta' kwistjonijiet, numru kbir ta' kawżi jikkonċernaw it-trademarks, id-dritt tal-kompetizzjoni, l-agrikoltura u leġiżlazzjoni kontra it-terrorizmu. Kwalunkwa lingwa uffiċjali tal-Unjoni Ewropea tista' tintuża quddiem iż-żewġ qrati. U fejn ikun meħtieġ, il-Qorti tal-Ġustizzja tipprovdi it-traduzzjoni u l-interpretazzjoni. Id-deċiżjonijiet jiġu ippubblikati bil-lingwi kollha tal-Unjoni Ewropea sabiex bekk iċ-ċittadini kollha ikunu jistgħu jaqrawhom u jifhmu kif il-liġi tal-Unjoni Ewropea tipproteġina.